L-ewwel se taraw dan il-video qasir dwar l-Italja. Wara, se terġgħu taraw il-video u tniżżlu l-ismijiet tal-vulkani u x-xmajjar indikati fuq il-mappa. L-Italja mhix magħrufa biss għall-pizza u l-aġin, lanqas xejn, magħrufa wkoll għal ħafna vulkani, xmajjar u gżejjer. 3 vulkani popolari ħafna fl-Italja huma l-Etna fi Sqallija li kultant żmien jisplodi, Stromboli fuq il-gżira li ġġib l-istess isem fil-Baħar Tiren u l-Vesuvju li bħalissa jinsab rieqed. Dan il-vulkan Napolitan snin ilu eret il-belt ta' Pompej. Il-vulkani jistgħu jkunu tal-biża' imma l-ġebel imdewweb li jtir minnhom l-ewwel bħala magma imbagħad bħala lava sabiħ tas-sew. Daqs kemm huma sbieħ ix-xmajjar Taljani. Fost l-iktar popolari jinsibu it-Tiber, il-Po u l-Arno. Ix-xmara Po hija l-itwal waħda fl-Italja, filwaqt li x-xmara Tiber hija t-tielet l-itwal xmara fl-Italja. U xi ngħidu għall-belt fuq l-ilma bl-isem ta' Venezja. Venezja mibnija fuq 120 gżira, qalb 177 kanal bejn ix-xmajjar Po u Piave, fin-naħa ta' fuq nett tal-Baħar Adriatiku. Issa ħarsu sew lejn il-mappa. Erġgħu waraw il-video u niżlu l-ismijiet tal-vulkani u xmajjar indikati fuq il-mappa. L-Italja mhix magħrufa biss għall-pizza u l-aġin, lanqas xejn, magħrufa wkoll għal ħafna vulkani, xmajjar u gżejjer. 3 vulkani popolari ħafna fl-Italja huma l-Etna fi Sqallija li kultant żmien jisplodi, Stromboli fuq il-gżira li ġġib l-istess isem fil-Baħar Tiren u l-Vesuvju li bħalissa jinsab rieqed. Dan il-vulkan Napolitan snin ilu eret il-belt ta' Pompej. Il-vulkani jistgħu jkunu tal-biża' imma l-ġebel imdewweb li jtir minnhom l-ewwel bħala magma imbagħad bħala lava sabiħ tas-sew. Daqs kemm huma sbieħ ix-xmajjar Taljani. Fost l-iktar popolari jinsibu it-Tiber, il-Po u l-Arno. Ix-xmara Po hija l-itwal waħda fl-Italja, filwaqt li x-xmara Tiber hija t-tielet l-itwal xmara fl-Italja. U xi ngħidu għall-belt fuq l-ilma bl-isem ta' Venezja. Venezja mibnija fuq 120 gżira, qalb 177 kanal bejn ix-xmajjar Po u Piave, fin-naħa ta' fuq nett tal-Baħar Adriatiku.